L-ikbar ammont ta' flus f'kont bankarju fil-lista ta' Swiss Leaks li għandu rabta ma' persuna Maltija il-laħħaq $629 miljun Amerikan, somma li hija ekwivalenti għal €597 miljun. Il-ġurnal The Malta Independent irrapporta li l-persuna Maltija assoċjata ma' dan il-kont hija Ray Bugeja. Bugeja kontesta l-kariga tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista fl-2013. Eventwalment Busuttil għażlu biex jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2014 u anki biex imexxi kummissjoni tal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Jirriżulta li dawn il-miljuni ma kienux miżmuma f'kont personali ta' Bugeja iżda fondi ta' hedging stabiliti fil-Bahamas u fil-Cayman Islands. Kien irrapportat li dawn il-fondi kienu mmexxija mill-istess Bugeja meta huwa kien direttur u l-uffiċjal finanzjarju ewlieni tal-kumpanija Kairos Partners bejn l-1999 u l-2010. Ikkuntattjat mill-ġurnal The Malta Independent, Bugeja qal li Kairos Partners hija regolata mill-British Financial Conduct Authority. Skontu ħafna kumpaniji b'fondi ta' hedging li huma regolati mill-istess awtorità għandhom fondi fil-Cayman Islands. Semma kif Kairos Partners għandha fondi fl-Italja, Lussemburgu u Svizzera u m'hemm xejn ħażin b'dan għax hekk joperaw fondi tal-hedging. Qal ukoll li hu personali kellu numru ta' kontijiet bankarji minħabba li jgħix barra minn Malta iżda qatt ma kellu kont ma' HSBC Switzerland. Ray Bugeja huwa t-tielet persuna Maltija prominenti li semmiet brabta mal-lista ta' Swiss Leaks. It-tielet persuna li ġejja wkoll mill-Kap Nazzjonalista wara Michael Falzon u Ninu Zammit.